lachar. Ma ċettajt l-istadina tiegħi. Tinsejt tagħmel mod ieħor. Tom tinsisti ftit. Thanks, Sandy Jade. Right, taf li b'sefaqqat inna ja Mejka. Jaħaw ta' xogħolok boss. Għad mistejt kamra fjasek. Iwa joqtawa. Dr. Bonello. Xejn. Laqa sar jaftek kif dħalt. Fer eleganti proset. Għamel ta' biruħek li tajna l-ewel darba, please. Issa nispiegħalek. Muqot t-tenċi tajt, għax għandi mikrofonu għedin jarawna. Din il-karta ħabbija, please, u tam minni ġovja. Allura, ċi tgħidli? Kif int? Ma nafx, ferra. Illallu, vera daqshekk? Thank you. Naxxieli. Xi naxxielek? Nimpressjonak. Tiċċajta. Les dan, eh? Fatta. Murajdlu, u le. Rafraqqas tixxaqlu ta' fuq għaddan ta'.